Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi għandu jifhem li ma jistax jibqa' jagħmel allegazzjonijiet serji dwar il-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia bla ma jissostanzjahom. Sostna dan l-editorjal ta' The Malta Independent taħt it-titlu Highest Corridors of Power Claim Azzopardi should share information with the courts. Fl-aħħar jiem id-Deputat Nazzjonalista u l-Avukat tal-Familja Caruana Galizia mar fil-Kunsil tal-Ewropa u għamel allegazzjoni ġdida bla ma sostanzja. Allega li għandu informazzjoni li l-qtil tal-blogger ġie ordnat minn nies li għandhom aċċess għall-ogħla kuruturi tal-poter. L-editorjal qal li d-deputat li huwa magħruf għal kontroversi u dan l-aħħar attakka lil kap tiegħu Adrian Delija tenna dawn l-allegazzjonijiet bosta drabi. Madankollu l-Gazzetta annotat li Azzopardi naqas milli sostanzjahom. Fakret fid-dikjarazzjoni maġla li kien għamel Delija meta ħareġ jgħid li dan kien qtil politiku u spiċċa rabbat il-pożizzjoni tiegħu meta ħareġ li dan seta' kien marbut ma' investigazzjoni ta' gruppi kriminali. Sostna li x'aktarx din ir-raġuni li l-Partit Nazzjonalista joqgħod lura milli jagħmel tiegħu dawn l-allegazzjonijiet li faċilment jistgħu jirriżultaw li huma folots kif kienu dawk dwar il-kumpanija Igrant. Fuq kollox l-editorjal sostna li jekk Azzopardi għandu din l-informazzjoni u jekk verament jemmen li l-qtil ta' Caruana Galizia għandu jissolva m'għandux jaħli aktar ħin u jmur jagħtiha l-awtoritajiet biex tiġi investigata. Innota li l-ġimgħa l-oħra d-Deputat Nazzjonalista kellu l-aqwa pjattaforma fil-Kunsil tal-Ewropa biex jesponi din is-suppost rabta bejn il-qtil ta' Caruana Galizia u l-klassi politika, iżda naqas milli jieħu din l-opportunità. Apparti dan il-Gazzetta annotat li Azzopardi bħal Delija naqas milli jwieġeb il-mistoqsijiet li batulu biex jissostanzja l-aħħar allegazzjonijiet. L-editorjal tem jistaqsi jekk dan qiegħed xi jagħmlu għax mhux ċert mill-informazzjoni li għandu jew hux qiegħed jilgħeb logħba politika. Sostna li n-nies għandha dritt tkun taf minn hemm wara l-qtil u Jason Azzopardi għandu jgħidilna u jiżvela l-ismijiet pubblikament jekk ta' bilħaq jaf min huma kif ħareġ jallega. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.